Żagħżugħ ta' 32 sena u l-ewwel Malti li ntlaqat mill-virus ta' Zika waqt li kien fuq vaganza fil-Gżejjer Paċifiċi. Dan ħabbru segretarju parlamentari tas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet li matula spjega li waqt li kien fil-vaganza fid-29 ta' Jannar li għadda iż-żagħżugħ kellu d-deni. Dan baqa' jippersisti saħansitra sakemm iż-żagħżugħ wasal lura Malta 5 ijiem wara. Fil-fatt wasal Malta fit-3 ta' Frar abbord titjira minn Dubaj u minn hemm għadu qed jinżamm iżolat f'daru. Is-segretarju parlamentari Fern spjega li ħadd minn dawk li kienu miegħu abbord l-ajruplan ma jinsab fil-periklu, hekk kif il-virus ma jitteħħidx permezz tan-nifs. Is-segretarju parlamentari spjega li bħal fil-każ ta' pajjiżi oħra fl-Ewropa li ntlaqtu mill-virus anke fil-każ ta' Malta. Dan ġie kontrollat fil-ħin tant li fl-ebda ċirkostanza il-virus ma nfirex fost persuni oħrajn. U spjega li l-gvern ordna l-kits meħtieġa li waslu Malta l-ħamis, jiġifieri ġimgħa wara li żagħżugħ wasal pajjiżna. Chris Fern ħabbar li l-gvern qed iniedi helpline biex toffri assistenza lil min jista' jkollu xi dubji fejn wieħed jista' jċempel 24 sija kuljum fuq in-numru 2132 4086. Fl-istess waqt, il-Kumitat Interministerjali li nieda l-Gvern fil-ġlieda kontra dan il-virus se jiltaqa' aktar urġenti milli kien ippjanat minħabba dawn l-aħħar żviluppi.